In-nies propju jistħoq ilhom aħjar. Jistħoq ilhom politika illi tisma', politika illi tifhem, politika illi twettaq, politika illi ma tibżax mill-verità, illi ma tibżax tkun ambizzjuża, li ma tibżax taħseb għal futur ta' pajjiżna. B'serjetà, b'għaqal u b'fiduċja sħiħa fil-poplu Malti Wawċi. Din hi d-direzzjoni, dan hu l-impenn, dan hu propju il-pjan tagħna għal Malta l quddiem. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'dibattitu parlamentari dwar l-implementazzjoni tal-miżuri tal-budget għal din is-sena e kif insista illi s-suċċess ma jitkejjilx bin-numri u kliem sabiħ imma b'kemm il-familji qed iħossuhom siguri, kemm għandhom serħan il-moħħ u kemm iż-żgħażagħ jaraw futur f'pajjiżhom stess. Alex Borg insista li hawn familji sħaħ ma jeqfux jaħdmu u xorta waħda mhux ilaħqu b'żgħażagħ li qed iħossuhom imwaħħlin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li hemm bżonn nitkellmu fuq il-bniedem u mhux fuq in-numri bħaddiema iqattaw sigħat fit-traffiku flok ma huma qegħdin mal-familja jew jistrieħu. Oħrajn tħossu l-bis kbir tal-għoli tal-ħajja bżieda ta' pressjoni kbira fuq iċ-ċittadin. Il-paga tasal u titlaq mill-ewwel fejn il-kontijiet jitilgħu li keljola u l-ispazju biex tieħu nifs ġo pajjiżna dejjem jonqos. Qed iħossuhom fil-pressjoni li jaħdmu aktar, aktar sigħat, aktar overtime, jekk mhux xogħol wieħed ġie xogħlijiet biex tlaħħaq mal-ħajja u dawn kollha huma aktar sagrifiċċji għal familji Maltin Wawċin. U x'qed jiksbu lura? Inqas ħin, inqas stabilità, inqas serħan il-moħħ, din mhijiex perċezzjoni, dan mhuwiex sensazzjoni kif ħafna drabi n-naħa l-oħra jippruvaw ipitruha. Din hija r-realtà li qed jgħix il-poplu hemm barra ta' kuljum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li kawża tan-nuqqas ta' viżjoni ta' Gvern Laburista intilef il-bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku u l-kwalità tal-ħajja b'ekonomija li titlob ħafna u tagħti lura ftit. U dan, Sur President, żgur mhux forsi mhuwiex sostenibbli. Mhux sostenibbli ekonomikament, mhux sostenibbli soċjalment u żgur mhuwiex sostenibbli għal-futur. Alex Borg insista il-Gvern ġdid amministrat minn Partit Nazzjonalista jiggarantixxi ekonomija li tolli l-kwalità tax-xogħol permezz ta' pagi li jlaħqu mal-ħajja u mhux jissiltu magħha għajnuna vera kontra l-olli tal-ħajja, politika ta' akkomodazzjoni li taħdem għan-nies, edukazzjoni li tħejjik għall-ħajja mhux biss għall-eżamijiet u sistema tas-saħħa li tpoġġi lill-pazjent fiċ-ċentru, partikolarment fis-saħħa mentali. Hemm bżonn ukoll pjan serju ta' kif ser nindirizzaw is-saħħa mentali. Mhux bil-kliem imma bil-emil. Dawn mhumiex slogans, m'hemmx lok għal slogans u PR stunts fis-saħħa mentali u fis-saħħa tal-poplu Malti Wawċi, imma hemm bżonn fatti, azzjoni konkreta biex is-saħħa tagħna tkun eċċezzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saq illi il-politika trid terġa' tkun mibnija fuq il-valuri tal-ġustizzja u dinjità. Pajjiż illi jinvesti fil-bniedem u pajjiż illi l-futur tiegħu qed jinvesti fih. U dik hija propju il-politika li nemmen fiha jiena. Politika li tagħti direzzjoni u tispira u li tkabbar il-fiduċja f'pajjiżna. Francesco Catania, Net News.